Wara xhur sħaħ ta' taħdidiet li ma waslu għal-imkien bejn l-Unjon tal-Għalliema u l-Gvern ta' Robert Tabela matul il-jum ta' 97% tal-għalliema ipparteċipaw fl-istrajk tal-MUT fejn l-edukaturi tal-iskejl tal-Knisja u l-Istat ma marrux għax-xogħol. Matul il-programm NetLive, il-President tal-MUT Marco Bonnici sostna illi wara ġimgħat ta' direttivi dawn ikkulminaw fl-istrajk ta' tnejn li ma' direttivi se jaslu fit-tmiemhom b'mod temporanju matul il-jum tal-erba'. Il-membri nkonkorrew biħġarhom illum. Kienet l-ikbar manifestazzjoni li kellha l-MUT matul dal-aħħar 20 sena u din fil-fatt għadu kemm ġibed l-attenzjoni xi ħadd li huwa viċin ħafna tal-istorja tal-MUT. B'97% ta' konkurrenza. Ġifieri dal-għodu kif għattajjeb konna qed nagħmlu anke l-kalkoli tagħna u kkonfermajna fil-fatt fl-ewwel ftit ta' ħin madwar sija u nofs ikkonfermajna fil-fatt li l-partiċipazzjoni hija qawwija ħafna. U hija qawwija ħafna għax il-kawża ovvjament hija waħda b'saħħitha ħafna. Marco Bonnici insista li t-talba tal-MUT f'dal-istadju hija waħda sabiex il-Gvern iżomm mal-weda elettorali illi għamel ċoe illi jżid sostanzjalment il-pakkett finanzjarju tal-edukaturi. Aħna qegħdin maqogħdin wara jew flimkien mal-MUT biex ovvjament niksbu dak li huwa xieraq l-istatus tagħna u l-pakkett finanzjarju li huwa xieraq lina. U għal-spiega illi, it-tnejn wara nofsinhar, l-MUT kienet flaqa ta' madwar satejn mal-Ministeru tal-Edukazzjoni fejn ġiet deċiż li jibdew numru ta' taħdidiet mill-ġdid, propju minn nhar l-erba'. Bonnici saħaq li matul il-jum ta' tnejn kien hemm sentiment li l-vuċi tal-għalliema waslet bil-President tal-MUT sostni li wieħed mis-sitt prioritajiet tagħhom apparti l-pakkett finanzjarju hija l-inklużjoni. Lan tagħna huwa li jkun hemm dialogu li jkun jista' jwassalna għal żblokk ta' sitwazzjoni biex ovvjament naslu għal ftehim. Ġifieri aħna la rridu nisfidaw, la rridu finalment iwebbsu rasna, aħna li rridu huwa li jkun hemm dialogu li wassalna għal eventwalment ftehim. Marco Bonnici temm jgħid li wara sensiela ta' laqgħat li hemm programmati bejn l-MUT u l-Ministeru se jkun qed isir stocktake tas-sitwazzjoni u minn hemm jiġi deċiż xi jsir mid-direttivi.